Bir-riforma li toħloq awtorità minn flok Dipartiment tal-Artijiet, il-Gvern raħa ħafna poter minn idejh u dan kien saħan sitra rikonoxxut mill-eks-Ministru Michael Falzon li ddeskriva dan il-fatt bħala sforz serju biex is-settur ma jiqpax f'idejn il-politiku. Iżda l-Partit Nazzjonalista qed jiqpa' negattiv fil-kritika tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet Ryan Kallus kritika biss u ffaċċat bid-dikjarazzjoni ta' Michael Falzon li dan huwa attentat onest mill-leġislatur biex jiggarantixxi indipendenza u biex it-tmexxija tal-lens tkun lil mill-gvern wieġeb hekk. Naturalment għandi kull rispett lejn il-perit Michael Falzon ma naqblux ma' dik l-analiżi. Il-ġimgħa wara nofsinhar waqt li semma n-numru ta' punti li skontu juru ebusija ta' ras mill-Prim Ministru, Kallus qal li jemmen li l-esperjenza ta' Falzon mhix biżejjed biex tagħti raġun lilu u mhux lill-Oppożizzjoni. Naħseb qed nagħmilha ċara illi għalina bħall-Oppożizzjoni l-Awtorità tal-Artijiet kif proposta issa wara dawn l-emendi mhijiex se tkun indipendenti. Dwar dan, il-Gvern sostna li l-Oppożizzjoni hija iżolata fin-negattività tagħha fuq il-liġi li tistabbilixxi l-awtorità l-ġdida tal-Artijiet. Fis-tqarrija ntqal li fl-unika ċans li l-Partit Nazzjonalista għandu biex jappoġġja bidla radikali, iddikjara li se jivvota kontra. Il-Gvern qal li dan juri li l-Oppożizzjoni tippreferi s-sistema li ħalliti li kienet tagħti lok għall-abbużi u involviment dirett tal-politiku. Sostna li din il-liġi imsejsa fuq il-prinċipji ta' trasparenza, kontabilta, governanza tajba u sistema ta' checks and balances. Apparti l-eks-Ministru Nazzjonalista Michael Falzon, kienu diversi nies ta' femiet politiċi differenti li rrikonoxxew ir-riforma. Dan ikompli juri kemm l-Oppożizzjoni qed tibqa' iżolata fil-fema tagħha, jiġifieri dik li tippreferi li kollox jiqpa' kif inhu.